Paċċi malkom l-ħawa u nilqakom għal din il-riflessjoni ċkejkna b'dan iż-sbatax il-ħadd ta' matul is-sena. Propju l-lum tfajjel ċkejken jgħallimna kif għandna nġibu ruħna quddiem Ġesu. Dan it-tfajjel li offra il-ftit li kellu, il-ħames ħobżiet u żewġ ħutiet, il-lanċ li tagħtu l-mami, offrih lil Ġesu biex ikun jista' jitma lil dik il-ġemgħa kollha li nġabret li kienet mixja warajh biex tisimgħu. Propju llum il-mulej qiegħed jgħidilna li jekk nafdaw fih, allura naraw ħwejjeġ kbar minnu. Propju dak it-tfajjel kellu fiduċja kbira u ħalla f'idejn Ġesu. Propju għalhekk jiġrilna li xi drabi aħna niddispraw u naqtaw qalbna għax nafu li aħna limitati speċjalment quddiem mart, quddiem mumenti jibsa tal-ħajja, quddiem problemi fil-familja, quddiem problemi oħra tal-ħajja. Allura naqtaw qalbna x'aħna limitati, nafu li aħna limitati, u xi drabi aħna ma tkunx tista' tagħmel xejn quddiem dawn iċ-ċirkustanzi. U allura llum il-mulej qed jipprovdilna biex immorru għandu stess għalilna f'pass ieħor ejja għandi intom li tinsabu maħabtinu taqlim u jiena nserraħkom. Din hija l-ħaġek li lili s-serraħ li qalbi. Li l-mulej Iva kapaċi jekk nagħtuh ċans jaħdem. Ġesu dejjem hekk ħadem jaħdem bina permezz tagħna dak li hu anki tajjeb fina. Imma jrid is-sem tagħna dejjem jitlob minna is-sem. U propju talab is-sem ta' dak it-tifel li offra l-lanċ tiegħu li tagħtu l-mami offriħ lil Ġesu. Propju ma kienx hemm oħrajn li kellhom xi lanġbek oħrajn, forsi li kellhom ħobs u kellhom ħut u kellhom ilma, imma kien dan l-uniku tifel li offra l-lanċ tiegħu ċkejken offriħ lil Ġesu. U Ġesu, wara li ra l-ġenerożità ta' dan it-tfajjel, għamel dak il-kapolavur kbir. Tema għal fuq minn 5,000 ruħ. Għalhekk l-aħwa nitolbu l-mulej ħalli jkollna l-istess qawwa, l-istess fidi ta' dan it-tfajjel. Ġesu stess għalilna għalhekk darba Ġesu, jekk ma ssirux bħal tfal iż-żgħar ma titħlux fis-saltna ta' smewwiet. Għax it-tfal jafdaw fil-ġenituri, jintelqu, jiddependu, jkun jafu li huma mhux kapaċi weħedhom, li huma dipendenti, allura jintelqu fi ħdan il-ġenituri. U dak li jrid minna l-mulej li aħna nintelqu fi ħdan il-mulej Alla tagħna. U naraw hekk ħwejjeġ kbar. Paċi u ġid. Tislijiet minn naħa tiegħi u minn naħa taħuti l-patrijiet. Mill-kunvent tagħna tal-Kalkara.